Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal kompla jsaħħaħ l-assistenza u l-finanzjament tiegħu lil-laqdiet mhux governattivi li jgħinu persuni vulnerabbli fil-komunità. Dan hekk kif ġie ftehim soċjali bejn il-Ministeru Soċjali u l-Fondazzjoni Suret il-Bniedem li tmexxi r-Residenza Teresa Spinelli. Dan il-ftehim speċifiku se jkun qed jagħti serħan il-moħħ għat-3 snin li ġejjin biex titmexxa din ir-residenza li tilqa' nisa wħud minnhom bit-tfal. Din ir-residenza mhux biss isservi ta' shelter iżda minnha jingħataw servizzi ta' saħħa, inkluż dawk psikoloġiċi kif ukoll assistenza soċjo-legali fost l-oħrajn. Għal dan il-ftehim ġew allokati kważi €1,000,000 fuq medda ta' 3 snin ħalli jingħata servizz soċjali b'saħħtu li jindirizza l-bżonnijiet ta' dawn il-persuni. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Suret il-Bniedem Marik Xiberras stqarret li din ir-residenzi waħda minn 5 tidjar li jmexxu. Is-saħħa ta' dan il-ftehim li qed nagħmlu llum mal-Ministeru tal-Politika Soċjali aħna ħankunu f'pożizzjoni li nkunu nistgħu nibqgħu ngħinu lil dawn in-nisa u t-tfal li huma l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà Maltija. U ħanaħdmu biex kemm jista' jkun f'Malta kulħadd ikollu ċans illi jesperjenza d-dinjità, sigurtà u iva tagħmel futur aħjar. Il-Ministru Michael Falzon stqar li dawn il-ftehimiet huma xhieda ċara ta' kemm dan il-Gvern jemmen fil-potenzjal ta' kulħadd.